F'intervista ma' dan l-istazzjon l-eks Kummissarju Ewropew Tonio Borg jiddeskrivi l-esperjenza tiegħu fil-Kummissjoni Ewropea bħala esperjenza unika. Kienet unika għax se tkun f'kokpit ta' ajruplan Ewropew, illi inti tkun qed tara xi tiġri mhux biss fil-qasam tiegħek imma fl-oqsma kollha bħal politika barranija, bħal immigrazzjoni. U qal li l-ikbar kisba tiegħu bħala Kummissarju Ewropew kienet li daħħal fis-seħħ id-direttiva tat-tabak. Minkejja l-kontroversja tagħha, din hija kontroversja ħafna, jiena kelli oppożizzjoni qawwija għal din il-direttiva tat-tabak, minkejja dan l-oppożizzjoni qawwija ġiet approvata mill-gvernijiet fi żmien 6 xhur u mill-Parlament Ewropew fi żmien sena. Imma x'inhuma l-elementi prinċipali ta' din id-direttiva? Prodotti tat-tabak m'għandhomx jkunu attrajenti għaż-żgħażagħ u li dak li huwa tabak għandu jintiem li huwa tabak u jidher li huwa tabak, mhux ħafna drabi kienu jagħmlu l-pakketti sigaretti jisob xi ġugarell jew xi perfume jew xi fwieħa. Tonio Borg qal li għalkemm Malta fost l-iżgħar pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea xorta għandha saħħa kbira. Meta tara ċ-ċokon ta' pajjiżna, tinduna illi proporzjonalment aħna għandna saħħa iktar minn pajjiżi kbar, issa alright, ma rridux tibrinna rasna, aħna nibqgħu żgħar u ħadd ieħor jibqa' kbir. Ma ħana nagħtik eżempju. Mela kummissarju l-Kummissarju Ġermaniż huwa wieħed u kummissarju Malti huwa wieħed. Imma kif qed iħares lejn il-futur politiku tiegħu l-eks Kummissarju Ewropew Tonio Borg? Politika tibqa' fik, però mhux se nkun attiv fil-politika fis-sens ta' elezzjonijiet u affarijiet minn dan, però kif għad jiena nimmirita ħafna fil-politika u bħala ex viċi kap tal-partit jiena membru permanenti għal-omri fl-eżekuttiv tal-partit u fil-Kunsill Ġenerali. Fil-jiem li għaddew Tonio Borg nieda l-ktieb umoristiku tiegħu nidħu bina nfusna li jinkludi anedotti u sitwazzjonijiet imbarazzanti li jiltaqa' magħhom hu stess u diversi politiċi Maltin fil-ħajja ta' kuljum. Issa bieħ huwa tkun tista' titħaq bik innifsek għax titħaq ħadd ieħor ħadd jaf jagħmilha, imma inti s-sens ta' umorizmu vera huwa jekk titħaq bik innifsek. U hekk kapaċi titħaq bik innifsek, kapaċi jkollok saqajk mal-art ma tikbirlek rasek qatt. Tkun xi tkun il-kariga tiegħek. Tonio Borg temm li s'issa dan il-ktieb intlaqa' tajjeb ħafna.